Zaħajt Mohammed Abu Zoda li bjanta 38 sena ma natax il-ħelsim mill-arrest wara li fil-qorti ġi akkużat li għamil ħsara u ħara u koll ċella flassa tal-qawra nhar l-erba. Min kellu jiġab mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontri il-Maġistrat Grazzjo Merċiqa ma taħx il-ħelsim mill-arrest u ta' dan ipprotesta d-deċiżjoni tal-Maġistrat tant li juża l-vjolenza u r-reżista lill-Pulizija. Fl-istess ħin li beda jallega li l-pulizija sawtu hu beda jajjar li l-Maltin razzisti. Barra l-qorti beda jajat Allahu Akbar fejn kompla jirreżisti l-pulizija. Allahu Akbar! Maltiż jirassist! Il-pulizija jtjeslu l-Arab! Arawidija! Arawidija l-pulizija ta' Malta jtjeslu l-Arab! Wallahi titraħi tukkilmi! Arawidija! Araw ġismi! Allahu Akbar! Minħabba l-periklu li seta' joħloq il-Libjan il-karozza tal-Pulizija kellha tasal sa quddiem il-bib tal-qorti hekk kif minkejli kien eskortat minn ammont ta' pulizija u baqa' jirreżisti bis-saħħa bħal ma għamel fl-awla u fil-kurituri tal-qorti. Flassa tal-qawra r-raġel allegatament għamel ħerba miċ-ċella fejn kisser ħġiġa u qatidu u allegatament ipprova jaħraq iċ-ċella. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali. Intant l-istess Libjan kien involut f'argument f'Marzu li għadda flimkien ma' Bulgaru u Rumena. Mario Stefan ta' 39 sena u Rafzan Aurel Stefan ta' 36 sena ma natawx il-ħelsim mill-arrest u nataw sentenza terba' xhur ħabs effettivi dwar każi ta' pickpocketing. Fil-qorti ntqal kif dawn iż-żewġ Rumeni kienu qed jiġu segwiti mill-Pulizija wara suspetti ta' pickpocketing bil-Pulizija segwitom minn Taslima għal San Ġiljan. Fl-aħħar lokalità waqt li kienu qed jistennew tal-linja u ma ġew innutati joħorġu mill-kju u jerġgħu jitlu u mbagħad inqabdu fil-fatt jisirqu minn handbag. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-Ispettur Nikolaj Sant. Kartus Bakux Malti ta' 28 sena tressa l-qorti akkużat li seraq minn basket li fih kien hemm iPhone diversi dokumenti flus u oġġetti oħra minn fuq Maria Josephine Kutajjar. Huwa ġie akkużat li kkaġuna offiża ta' natura ħafifa fuq l-istess persuna u li kiser il-kundizzjonijiet tal-liberta provviżorja imposti fuqu. Huwa wieġeb li għandu problema ta' droga u ma jridx imur il-ħabs għall-fatt li jekk jerġa' jmur fil-ħabs jerġa' jaqa' għall-vizzju ta' droga. Fil-fatt il-qorti batitu fit-taqsima ta' drug dependency fl-Isptar Monte Carmeli bil-għan li jibda l-programm ta' droga. Huwa talab bil-ħnina lill-Maġistrat sabiex jgħinu fil-problema ta' droga fejn qal li jekk jista' jingħata l-forka bil-għal li jsorvi din il-problema list li jaħodha. Għall-akkużati dderu l-avukati Mario Mifsud u Lenox Vella.